Kważi 1000 applikazzjoni għal rifużjoni fuq terapiji għal tfal b'diżabilità ġew ipproċessati matul is-sena li għaddiet b'aktar minn 580,000 euro jingħataw lura lill-familji. Dan joħroġ mir-rapport annwali tal-Kummissjoni CRPD għas-sena l-oħra li ġie ppreżentat lill-Ministru għall-Inklużjoni u l-Volontarjat Giulia Farrugia. B'kollox ġew ipproċessati 992 applikazzjoni taħt l-iskema ta' rifużjoni għat-terapija, filwaqt li nħarġu aktar minn 580,000 euro f'rifużjonijiet. Ir-rapport jagħti wkoll stampa tal-ħidma li saret kontra l-abbuż tal-Blue Badge. Matul is-sena ġew irkuprati aktar minn 1600 badge li kienu skaduti jew qed jintużaw b'mod illegali, filwaqt li ġew konfiskati 72 badge falsa. Aktar minn 4100 persuna irċevew ukoll ittra minħabba li kienu għadhom jużaw badge skaduta. Il-ħidma ta' CRPD tkompli tafas fuq areas differenti, mhux biss il-kuntatt mal-pubbliku fejn għandu x'jaqsam id-drittijiet u wkoll suġġetti li huma jkollhom problemi li jiltaqgħu fil-ġurnata tagħhom ta' kuljum, imma wkoll is-servizz tal-refund tat-terapiji li l-Gvern kull sena kompla jeżid. Kellna mal-1000 applikazzjoni u aktar minn €500,000 li ngħataw bħala refużjoni lill-familji. Qasam ieħor li fuq iffokat il-Kummissjoni kien it-taħriġ fejn aktar minn 3700 persuna ħadu sehem f'sessjonijiet dwar l-ugwaljanza tad-diżabilità fosthom persuni li jaħdmu fi skejjel, entitajiet pubbliċi u privati kif ukoll uffiċjali tal-infurzar.